Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Leonard Caruana ikkonfermat id-deċiżjoni tagħha li ma tismax il-każ ta' Silvio Grixxi u 4 akkużati oħra. Dan brabta marrekit mill-benefiċċji soċjali. Id-deċiżjoni ittieħdet wara xettixiżmu min-naħa tal-prosekuzzjoni fl-waqt li d-difiża ma kellha ebda oġġezzjoni biex il-ġudikant jisma' l-każ. Il-qorti qalet li wara li semet bir-reqqa sottomissjoni tad-difiża u tal-prosekuzzjoni għamlet eżami tas-sitwazzjoni legali preżenti u insistiet illi temmen fl-imparzjalità u l-oġġettività tal-eżami tal-provi li għandu jibqa' prinċipju kardinali u fundamentali ta' kull qorti. Daqstant qal il-Maġistrat Caruana biex tassigura li l-ġustizzja mhux biss trid issir iżda tidher li qed issir qed tikkonferma l-astenzjoni tagħha milli tisma' dawn il-proċeduri u batet lura l-atti li reġistru kriminali għal ġid ta' kulħadd. Dan sabiex il-kawża tinstema' minn ġudikant jew ġudikanta oħra. Il-Maġistrat Leonard Caruana qal li jrid ikun seren u l-ħadd ma jkun jista' jgħid xejn fuq dan il-proċess. L-eks deputat laburista Silvio Grixxi qed jiġi akkużat li provda dokumenti mediċi folots biex jgħin lin-nies li ħafna minnhom kienu ġejjin minn distretti meqjusa bħala fortizzi laburisti. Huma kienu qed jirċievu benefiċċji soċjali b'medja ta' 450 euro fix-xahar għal diżabilità severa li ma jbatux minnha. Ħafna minn dawk involuti rrimarkaw li f'dan ir-rekit kien hemm imdaħħlin ministeri vari u saħansitra anka Kastilja.